Nis grasso u dejjem perqaw dejjem irqiq. Prova żomma. Ma tistax ma żommiex. Tistax ma żommiex, Inti tagħti parir ħaddieħor kif. Tkun għal-inqas eżempju importanti. Mela, x'effettwa l-aktar jekk nitlif xi ħam jew le li huma l-iktar affarijiet importanti? Tajjeb, mela, min jaħseb Alfred illi l-ikel biss, jew training biss, jew l-ikel u training flimkien biss, li ħajamlu differenza, però fil-verità ħajjitna u ġisimna huma ħolqa, huma katina. Jiġifieri, anka kemm norqdu, kemm nixorbu ilma, kemm ikollna stress fil-ħajja fost l-oħrajn, kollha ħajaffettwaw xi ftit. U llum ħaniftu naqra fuqhom, Alfred, għax it-tajba qiegħda hawnhekk. Illi sabu li l-istress mhux kemm għandek minnu li jgħod, imma kif tħares liħ. Mela min jgħidlek isma' jiena xirrit allura li nkun bored m'għandi xejn f'ħajti, illi nkun qisni dejjem lajjiena ma nagħmel xejn, jew aħjar illi jiena involuta f'ħafna affarijiet għax kapaċi nagħti lil ħafna nies fosthom tal-familja u ħbieb oħrajn. Tajjeb, u llum anke jekk ir-reġija tista' tillowdja naqra l-istampi ħanibdew niftħu naqra fuq hekk. Fil-fatt hemmhekk ara ġibna eżempju ta' ftit ommijiet illi dawn minkejja li jagħtu kollox lill-familjari tagħhom isibu naqra ħin għalihom ukoll għax huma japprezzaw il-fatt illi jekk inti ma tridux tib tiegħek innifsek kif tista' inti tieħu il-ħadd ieħor. Għax jinpoġġuha kif inhi Alfred. Jekk alla ħares qatt xi ħadd pereżempju li jkollu tfal jara illi għandu kundizzjoni medika, inti ħad tispiċċa illi il-familjari l-oħrajn iduru b'dik il-persuna. Mela flok ma il-persuna li jalhom f'dan il-każ qed iddur bil-familja tagħha, il-familjari jispiċċaw ħin kollu jaħsbu fiha wara l-iskola jmorru jaraw għall-isptar alla ħares qatt, ir-raġel fuq ix-xogħol qed jitħawwad u dawn it-tip ta' konsegwenzi illi ħadd ma jridhom. Issa kif aħna għandna l-poter li daw innaqsuhom? Kif nistgħu anke sa ċertu punt nipprevjenuhom? Billi nieħdu ħsieb tagħna nfusna l-ewwel u qabel kollox. Hawnhekk anke qed naraw grupp ta' nies imħaltin insomma illi kif ngħidu dejjem Alfred fejn laqda hemm is-saħħa. Jiġifieri meta inti tara nies illi forsi huma akbar minnek fl-età li tkun fi grupp tgħinek. Bla dubju. Kif anke jekk tmur mix-xekk tmur ma' xi ħadd ieħor. Qed tgħid kelma hu. U ħażommak għax isa jekk m'għandek xi ħadd jgħidlek ejja imxi mhux nofsija u morru lem sempliċement mixja aħseb barek ikun training regolari li jsir sola ta' nies. U jekk imorru żewġ nisa jimxu naħseb isibu xi jgħidu. Dik dejjem anke żewġ tirġiel ta'. Imma żomma ġifieri. Qed ngħidu għan-nisa biex inħeġġuhom imorru jimxu. Eżattament. U dejja tajba ma' ħabiba tiegħek. Dejjem. Ara jiena ħobb dejjem ngħidlek partit politiku, klabb tal-futbol mhux magħmul mill-individu, magħmul minn tim ta' nies. Jiġifieri da fejn naqdem mis-saħħa, anka sempliċement fejn ħanimxu aħna fejn jidħol l-exercise. Dik importanti. Issa, ħaniftaħ naqra fuq l-istampa li jmiss għax hemmhekk fejn li xtieq niftalli nafas illum Alfred. Illi min jgħidlek isma' jiena tajjeb illi dak li qed nagħmel jew dak li qed idejjaqni ma nafsal il-ħadd tiegħu. Jew aħjar niftaħ qalbi man-nies. Bla dubju ta' xejn. Jekk inti għandek problema tbatix fis-silenzju. Do not suffer in silence jgħidulek bl-Amerikan. F'liema sens. Illi inti anke dik il-problema minnha nnifisha, jekk qed titkellima, l-impatt tagħha qiegħed jitnaqqas. U fil-fatt anke il-kelma fier sabu xi ħaġa vera interessanti illi dik nistgħu narawha bħala il-bidu l-ewwel ittra ta' 4 kelmiet differenti. False expectations about reality. Jiġifieri il-biża għal ħafna nies dik li illi jiena nibża illi dak li ħanaddi minnu jew dak li rrid nagħmel huwa ħafna qar milli fil-fattu. Mela pereżempju biex inġibu eżempju konkret. Dawk in-nisa li seguna Alfred jibżgħu illi għax jagħmlu naqra weights jistgħu jiksru xi ħadma. Jew pereżempju għax huma għandhom nofsija lihom infushom ifisser li qed jonqsu l-itfal. Jibżgħu illi pereżempju ta' madwarhom ħajjejru għalihom għax qed jagħmlu naqra progress. Issa dawn l-affarijiet jistgħu jkunu vera, però daqskemm ikunu vera jistgħu li ma jkunux. U wara kollox ir-responsabilità tagħna jelena nfusna Alfred ta' daħat mu se jgħidlek isma' Alfred hi. Kafe tonqos. Iskont kemm insibu ħalib u zokkor. Dejna blu zokkor imma tafal għax drajt għat-toma. Ekku. Il-ġisem ekta, jekk inti Le qabel ma kontx ngħaddi, imma pereżempju it-toma tidra fil-verità. Ġrew min jitfalek 4 zokkor fit-te. Prattikament jekk tibda tnaqqas inti, apparti li t-zokkor imur fiż-żaqq u xekk. U bat jekkaġuna ħafna problemi. Għandna ħafna diabete Malta. Ġifieri inti tiskanta tkun fast u ħadd 3 espresso mal-ġurnata pereżempju. Ma speċjali aħna ngħixu f'belt kapitali tiltaqa' man-nies, kafe, imma
Jekk ma titfa' xejn zokkor, ma tkun ħadd xejn, hemmhekk ħadd terba' kafè u tfajt sitta probabbli tkun. Ekku. Ma tikkalkulax. U fi drinks Alfred huwa l-aktar mod illi inti forsi qaset tinduna kemm qed iddaħħal zokkor, il-famużi cocktails, ħafna mbit, ħafna alkohol. Jiġifieri, kultant jidhru kien qasni ħoħelu ta' qasna biex neħxin, imma m'għandix sweet tooth, u mbagħad nibdew naraw illi daw id-drinks laqas tkun taf kemm qiegħed niżel minnhom. Allura jekk xi ħadd bħalek Alfred jidra illi ma jieħux zokkor mal-kafè għarax differenza. Mela jien qabel kont tieħu żewġ inti kuċċarini ma' Tajjeb kan ngħidu li llum hawn sostitut għat-zokkor ukoll. hemm il-famuż stevia fost l-oħrajn. Għandek sostituti magħmulin minn pjanta naturali. Hekk huwa. L-istevja li jekk iġġorhom miegħek. U tista' anke tistaqsi għand Jekk ristorant. fil-ewwel tiegħu. Eżatt. Jiġifieri anke llum il-ġurnata ħafna ristorants, ħafna kafeterjas jikkaterjaw għal bżonni differenti. M'għandekx inti għalfejn tistħi għax tgħidlus m'għandek stevja jekk jogħġbok daqshekk xi tgħidlek le u tieħdu bla zokkor forsi għal dakinhar. Jew tgħidu iwa ta' darba li qedaw ħanagħmel kuċċarina zokkor. Issa, it-tajba qed hawnhekk illi dawn il-biżat li qed insemmu Alfred, inti billi ħatoqgħod tinkwieta fuqhom inti ħassolvi xejn ma faċli ngħidlek tinkwetax. Għax fil-verità sabu din Alfred. Illi inti kwalunkwe stress, kwalunkwe problema tal-ħajja huwa kif tħares leha li jgħod. Ġifieri hemm min jgħidlek jiena qed ħabbat iktar qalbi bl-ansjetà. Jekk inti dik tara bħala xi ħaġa pożittiva, mhux ħajkollha impatt ħażin fuqek. Mela it's okay. Illi titossal it-tfal pereżempju fil-5, allura fil-5 naqes kwart inti qabdek panik. It's okay, mhux ħadd ikattak tal-qalb. Jekk inti tifoka illi dik il-taħbit tal-qalb huwa reazzjoni ta' ġismek b'mod naturali, mhux xi ħaġa ta' nkwiet, inti dak l-istess stress mhux ħajmilek daqshekk sara. L-exercise u l-ikel tajjeb huwa approvat li ħajna nikkontrollaw kemm ikollna livelli għolja ta' stress, livelli għolja ta' ansjetà. Flimkien ma' kemm norqdu, x'nixorbu, missejna wkoll Alfred. U anke kemm aħna kapaċi nirraġunaw kif qed insemmu sa dal-aħħar ma nixux illi għandna. Grazzi ħafna Matteus, grazzi min ixtieq jagħmlu xi domanda partikolari, jiena dejjem nappella biex ma tagħmlux dieta wieħedkom. X'ħafna drabi aħna ngħidu sa minn għadha ma nikol xejn, ma tistax. Sa minn filgħodu ma nieħu xejn, ta' minn għadha daqshekk. Tistax ma tikol xejn, tikol tajjeb u bil-ħin. Għalhekk wieħed għandu qatt m'għandu jagħmel dieta waħdu x'tistgħu tagħmlu ħsar iktar milli ġid. Mela, domandi għal Matteus 21820192 jew email info@kalamita.com